Tul din is-sena twettqu 208 miżuri tal-budget. Dan ifisser 74% tal-miżuri tal-budget 2019, persentaġġ li mistenni jitla sal-aħħar tas-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar it-twettiq tal-budget ta' din is-sena u li matula nħarġet pubblikazzjoni li telenka l-miżuri implementati, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega kif il-budget mhuwiex biss eżerċizzju ta' dħul u ħruġ għall-Gvern, iżda wkoll mezz kif il-Gvern jimplementa l-ħidma tiegħu għall-ġid tal-Maltin u l-Awċin. Għal kontrarju tal-passat, il-budget m'għadux biss il-qari ta' dokument, iżda qed jiġi implementat bit-total ta' miżuri mwettqa mill-2013 sal-lum ilaħħaq l-1350 miżura qal il-Kap taċ-Ċivil. Huwa kompla jispjega li dan ir-rendikont huwa dovut għal mod metikolus kif il-Gvern jimmarka kull miżura li titwettaq permezz ta' uffiċċju speċjalizzat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru u rapport li jasal quddiem il-Prim Ministru kull xahar. Kif il-budget jiġi mħabbar, jibda proċess, jixkatta proċess mis-servizz pubbliku li permess tiegħu kull miżura li jkun fih titqassam lill-Ministeri, wara dan isiru l-pjani mill-Ministeri biex dik il-miżura titwettaq u kull xahar isir il-monitoraġġ biex inkunu ċerti li dik il-miżura qed tiġi mwettqa skont il-pjan. Fost il-miżuri li twettqu fl-aħħar sena hemm ħelsien mit-taxxi għat-trasferiment ta' negozji mill-ġenituri għat-tfal, iż-żieda fis-sussidji tal-kera, it-trasport fuq tal-linja b'xej li minnu qed igawdu mal-34,000 student, it-tneħħija tal-miżati tal-eżamijiet tal-Metzek, id-dħul b'xej għall-istudenti f'siti storiċi u żieda ta' ġurnata li oħra għal ħaddiema kollha u l-iskema tal-equity sharing fost oħrajn. Intant il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna spjega kif il-pubblikazzjoni ta' din is-sena minn barra li telenka l-miżuri kollha li saru jew qegħdin isiru inġabret b'mod aktar konċis sabiex kulħadd ikun jista' jsegwi x'sar sa issa. Dan huwa l-istil ġdid tal-Gvern. Il-gvernijiet oħra se jkollhom jimxu fuqhom għaliex il-poplu issa aċċettahom u jaraw l-irġulija tal-Gvern. U di tiġi billi mhux fil-budget tkun vak u maybe u forsi jsiru sa nsiru ma sarx dak li jagħtlu duħan, imma preċiżi miżura waħda wara l-oħra, jekk ikunx hemm 200-250 miżura, dik il-miżura mhux biss hija wegħda, imma wegħda li sa titwettaq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.